Brillanti Singer. Kull nar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. L-għat ta' persuni li jirċievu xi tip ta' assistenza soċjali mill-Istat minħabba situazzjoni vulnerabbli li jinsabu fiha naqsu b'10,000 fuq perjodu ta' 10 snin mill-2014 sas-sena l-oħra. Min tarif li kiseb One News irriżulta li waqt li fl-2014 n-numru ta' persuni dipendenti fuq l-assistenza soċjali kienu jaqbżu l-15,000, is-sena li għaddiet dawn iżżor ftit aktar minn 5,000 persuna. Dan ifisser tnaqqis ta' iżjed minn 65% tal-persuni u l-familji tagħhom li m'għadhomx dipendenti fuq is-servizzi soċjali tal-Gvern. Din l-assistenza soċjali tinkludi wkoll persuni singoli mhux miżżewġin u li għadhom irabbu l-ulied waħedhom. Sa mill-2013 il-Gvern Laburista ntrabat li jgħin il-familji Maltin u għawċin vulnerabbli biex iqumu fuq saqajhom permezz ta' diversi miżuri u skemi soċjali. Dan bil-maqlub ta' dak li kien jemmen gvern preċedenti nazzjonalista li kien jiddikjara pubblikament li l-faqar f'pajjiżna kien biss perċezzjoni fl-imħuħ tan-nies, waqt li llum l-oppożizzjoni nazzjonalista targumenta li l-faqar sploda. Minn barra li saħħaħ il-miżuri tal-għajnuna soċjali li kienu diġà eżistenti, Gvern ġdid Laburista ħoloq inċentivi biex iħeġġeġ li l-eluf ta' persuni jinqataw mid-dipendenza tal-għajnuna soċjali u joħorġu fid-dinja tax-xogħol. Tali titjib u attribwit mhux l-inqas għal miżuri bħat tapering of benefits u l-in-work benefit li ġew introdotti ftit wara l-bidla fil-Gvern. Illum il-ġurnata dan hu rifless kemm fit-tnaqqis fi-statistika uffiċjali tal-persuni f'riskju ta' faqar u anke fi-żieda bla preċedent ta' dawk li għandhom impjieg. Tweġibit li nataw mill-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon fl-aħħar jiem għal-mistoqsijiet ta' deputat Carmen Subbonnici dwar ammont ta' persuni f'numru ta' lokalitajiet dipendenti mill-assistenza soċjali jirriżultaw wkoll b'mod ċar kif l-ammont hu ferm inqas minn dak li kien 10 snin qabel. Dan hu ċertifikat ieħor qawwi ta' gvernijiet Laburisti b'ruħ soċjali li ndokkraw lil familji l-aktar fil-bżonn kif inhu xieraq.